ibirkek il-mulej u jħarsek. Jitfa' id-dija ta' wiċċu fuqek il-mulej u jurik il-ħniena. Iħares lejk bħarsa ta' mħabba il-mulej u jagħtik isliem. Hemmx kliem isbaħ minn dan biex tixtieq il-ġid lill-persuna. U dan il-kliem il-Knisja tażlu biex ikun l-ewwel direct speech ta' Alla, l-ewwel kelma ta' Alla lill-poplu lilna fl-ewwel tas-sena. Il-Lowt meta kienu jagħmlu din il-barka li kienet barka tassew speċjali. Meta kienu jagħmlu din il-barka kien hemm rejt sħiħ marbut magħha. Anki il-mod ta' kif ipoġġu l-idejn is-saċerdoti kienu jistgħu jagħmluha biss dejn il-barka s-saċerdoti. Aaron u uliedu. Għid lil Aaron, Alla jgħid lil Mosè, għid lil Aaron u lil uliedu. Aaron huwa it-tribù u xekk il-kap tat-tribù tas-saċerdoti. Anki l-pożizzjoni tal-idejn kif kienu jpoġġu jdejhom biex ibirku l-poplu kellha sinifikati. Il-mod ta' kif kienet titqiegħed lejt, il-mod ta' kif ibedu swaba minn xulxejn biex ibirku kienet turi l-ittra tal-alfabet Shin, l-alfabet Ludi, l-ewwel ittra tal-kelma Shaddai, il-mulej. Il-mulej jiġi fuqek u mhux biss. Jekk smajtu sewwa l-qari, Alla lil Mosè jgħidlu il-barka hekk għandha tkun u mhux mod ieħor. Hekk iridu jbirku u mhux mod ieħor. Tant fehmu għadejn is-saċerdoti Lowt illi kienu jagħmluha l-barka bl-Ebrajk. Aħna nafu li fi żmien Ġesu kienu jitkellmu bl-Aramajk li kien speċi ta' djalett tal-Ludi. Imma l-barka bl-Aramajk bil-lingwa ta' Ġesu ma kienx tot, allura kienu jagħmluha bl-Ebrajk. Tant kienet barka importanti li tixtieq il-ġid lill-poplu. Imma kemm hi barka ikbar Marija. Jekk il-kelma barka tfisser xewqa ta' ħajja fil-bidu tal-Ġenesi u berikhom Alla u qalilhom nislu, oktru, imlew l-art. Min għall-barka l-ewwel qabel kollox tfisser ħajja u dak kollu li ġib magħha il-pożittiv, is-sabiħ, kollu li ġib magħha. Kemm iktar Marija hija barka. Għax hi kienet dik li permezz tagħha Alla tagħna il-ħajja. Alla tagħna l-ikbar ġid, l-ogħla ġid lil Ġesu. Imma Ġesu tant iħallina fil-libertà. Ġesu tant ma jimponix lilu nnifsu. Ġesu tant huwa proposta illi tirrispetta l-identità u d-dinjità tal-persuna. Illi jekk jien, jekk int, jekk aħna ma nilqgħux, ma niftħux qalbna, ma niftħux idejna, ma niftħux moħħna biex nilqgħu dan id-don, nistgħu nirriskjaw illi ma ngawduhx. Nistgħu nirriskjaw li ma nagħmlu qatt esperjenza vera tiegħu. U l-Vanġelu li smajna jurina kif dawn ir-rajja sempliċi fl-umiltà tagħhom laqgħu lil Ġesu. U hija esperjenza li jien u int irridu nagħmlu dan il-miliet. Inkella jkun ġie għal xejn. Illum l-ewwel tas-sena. X'inbidel mill-bieraħ għall-lum? X'se jinbidel mill-lum għal-għada? Xejn. Id-data minn 20 nagħmlu 21. Kif tista' tinbidel xi ħaġa? Kif tkun sena ġdida? Kif ikun jum ġdejt illum? Jekk ninbidel jien, jekk tinbidel int. Il-bqija għal xejn nittamaw u nisperaw li tinbidel id-dinja ta' madwarna. Għal xejn nittamaw u nisperaw li d-destin
tal-2021 ikun aħjar minn tal-2020. Kompensazzjoni fil-fantasija isejħula l-psikoloġi. U hija riskju li aħna nistgħu nġarbu, nimmaġinaw, noħolmu, imma r-realtà inħabtu wiċċna magħha kuljum. Il-bidla tista' ssir tassew meta jien inbiddel qalbi, meta jien niftaħ, inċarrat ftit ieħor qalbi biex nilqa' lil Ġesu. Dakinhar verament nista' ngħid illum l-ewwel tas-sena. Illum beda jum ġdid. Il-Vanġelu jurina kif ir-rajja wara li semgħu l-aħbar tal-Anġlu jgħidu lil xulxejn ejjew immorru Betlem, ħanaraw jekk dak li qalulna hux minnu jew le. Daw ġranet smajna il-ġrajja tat-twelid ta' Ġesu. Sal-Luqa jaqsama fi 3 partijiet ċari daqs il-kristall. Kieku jkollna naqraw Luqa kapitlu 2 minn vers 21, insibu 3 paragrafi ben distinti. L-ewwel paragrafu il-ġrajja, x'ġara. Ċesar Awgustu ċensiment, Giuseppe u Marija jmorru Betlem jinkitbu, ma jsibux fejn joqogħdu. Wasli żmien twellet il-Ġesu f'maxtura. Il-ġrajja. L-ewwel paragrafu. It-tieni paragrafu. It-tħabbira tal-ġrajja. Għal-ġrajja ma kien hemm ħadd, kien hemm biss Giuseppe u Marija. Ma kien hemm ħadd. It-tieni paragrafu, it-tħabbira tal-ġrajja. L-Anġlu iħabbar lir-rajja, tweldilkom Salvatur li hu Kristu l-Mulej, tibżgħux, morru ssibu tarbija nfisqija minn duda f'maxtura. Mela il-ġrajja, it-tħabbira tal-ġrajja. Aħna bħal-rajja ma konniex hemm bħalhom preċiż, ma konniex hemm, imma smajna tħabbira tal-ġrajja fil-Vanġelu ta' bħallum ġimgħa. Il-milied. It-tielet paragrafu dal li qrajna llum. Il-verifika tal-ġrajja. Ir-rajja jmorru jivverifikaw jekk it-tħabbira dwar il-ġrajja ix minna. U dik nistgħu, anzi mhux nistgħu, għandna nagħmluha jien u int ukoll. Imma veru aħbar ta' ferħ, imma veru tweldilna Salvatur, imma veru tweldilna l-ħellies li tant ilna nistennew. Kif se nagħmlu l-verifika ta' din il-ġrajja? Il-verifika tal-ġrajja nagħmluha meta bħal-rajja aħna mmorru infittxu is-Salvatur, infittxu lill-Alla fiċkejken, fiż-żgħir. Fejn se mmur? Ibda mid-dar. Minu ċkejken fid-dar tiegħek? Minu dak l-iktar fil-bżonn fil-familja tiegħek? Iqaf ftit u aħseb, minu dak li hu l-iktar fil-bżonn fil-familja tiegħek? Tista' tkun tarbija ta' twelid, imma tista' tkun mara li għaddejja l-mara tiegħek li għaddejja minn problemi, għaddejja minn stress, għaddejja minn żmien tqejl, minn żmien ibes. Jista' jkun missierek illi m'għadux iqom, li għandu bżonn lajn. Min hija dik il-persuna deboli, fraġli li hemm fid-dar tiegħek? Għaliex? Għax dak hu is-Salvatur tiegħek. Dak hu Alla magħmul bniedem għalik illum. Dak hu Ġesu Kristu li jsir biċċa laħam fil-fraġilità tal-persuna li għandek ma' ġembek titolbok fil-bżonn. Tgħiduli kif irridu nippruvaw ċertu esperjenzi jekk ma nagħmluhomx ma nifhmuhomx. Meta jien tibda tħobb tassew il-persuna li għandek ma' ġembek u hija fil-bżonn, nagħmel l-esperjenza tar-rajja. Dawk marru u għarfu fil-persuna fraġli f'dik it-tarbija dgħajfa ta' ftit sigħat, għarfu lill-Alla. U imuha bħalli kieku kienet l-aqwa re, l-aqwa persuna l-iktar potenti li tista' teżisti fid-dinja, il-persuna li għandha kollox f'idejja. Hekk trid tqima, hekk trid tieħu ħsiebha, hekk trid tħobba il-persuna li għandek fil-bżonn id-dar.
Imbagħad tivverifika, imbagħad tgħid hux veru jew le twieled is-Salvatur. Imbagħad tara jinbidlux l-affarijiet, imbagħad tara jkunx l-ewwel tas-sena ta' veru, imbagħad tara tkunx ġurnata ġdida tas-sew. Dakinhar imma, dakinhar. Dakinhar. Interessanti l-misteru tal-miliet, interessanti l-misteru tal-maternità ta' Marija. X'tallimna Marija? X'tallimna? Marija li tilqa' lil din it-tarbija. Hekk immaġinaw lil din it-tfajla li tilqa' lil din it-tarbija u tikkunsidra, tqisha, tadura bħala liben ta' Alla. Tħobba, tirrispetta bħala liben ta' Alla. X'irid ikollok biex tagħmel biċċa xogħol bħal din? Ħafna umiltà. Il-Papa qala fil-messaġġ tal-miliet. Jekk ma jkollniex l-umiltà, diffiċli biex nifhmu x'jiġifieri Alla jsir bniedem. Jekk ma jkollniex l-umiltà, diffiċli biex nagħmlu esperjenza ta' xi ħadd li jsalvani. U meta jien tħobb li l-bniedem dgħajjef, meta jien tiċċelebra l-miliet u tġibu l-lowm fis-sena 2021, ma tħallix ta' 2021 sena ilu, imma tġibu preżent il-lowm. Meta jien tħobb il-bniedem batut, il-bniedem fraġli, inti nduna li mhux inti s-salvatur tal-persuna dgħajfa, imma l-persuna dgħajfa hi s-salvatur tiegħek. Il-persuna dgħajfa hija dik li toħroġ minnek il-pożittiv, hija dik li tagħmlek ħanin, hija dik li tkabbarlek qalbek, hija dik li tbidlek, li tagħmlek iktar bniedem. U allura verament aħna bħal Rajja nistgħu imbagħad infaħru lil Alla, inroddulu ħajr għal dak kollu li nkunu rajna, li nkunu smajna, għall-esperjenza. Il-fidi mhix xi ħaġa tal-moħħ. Il-fidi mhix xi ħaġa tal-moħħ biss. Il-fidi mhix xi ħaġa tal-qalb. Il-fidi mhix xi ħaġa tal-qalb biss. Imma l-fidi xi ħaġa tal-idejn. Għaliex? Għaliex? Kif taf jekk persuna tħobbokx jew le? Kif taf? Kif taf jekk inti x'tħobb tassew persuna jew le? Kif taf? Għax tibatlek fuq il-Facebook u tagħmillek ħafna like. Għax tibatlek messages il-ħin kollu minn filgħodu sa filgħaxija. Ħolm, ħolm, delirji tal-moħħ, fantasiji tal-emozzjonijiet tagħna. Kif taf jekk persuna tħobbokx? U din ngħidha mod speċjali min iħossu maqbut bejn żewġ imħabbiet, bejn żewġ tirġiel jew bejn żewġ nisa. Min iħobbok l-iktar? Dak li jagħmel xi ħaġa għalik. Dak li jagħmel xi ħaġa għalik. Mhux dak li jgħidlek ħafna affarijiet. Imma dak li jagħmel xi ħaġa għalik. L-imħabba hija azzjoni. U l-fidi nagħmel esperjenza vera tagħha meta ssir azzjoni. Inkella Ġesu Kristu jibqa' teoriji sbieħ kemm tridhom, imma lili f'qalbi ma jħalluli xejn, f'ħajti ma jbidluli xejn. U Ġesu Kristu ġie biex ibiddel, biex isalva lill bniedem. L-ewwel wieħed lili, hekk qalilna San Pawl.